F'dawn il-katekesijiet eżisti li jgħinuna anka biex niġġeddu fil-ħajja tal-fidi tagħna, fil-ħajja tagħna bħala nsara. Bħalissa qegħdin jeħdu aspetti differenti kollha mibnijin fuq il-kelma tagħna illi jitrattaw dwar il-fidi fil-ħajja tagħna. Illum se naraw aspett partikolari tal-fidi li nista' nsejjaħlu b'dan il-mod hekk il-bżonn tal-fidi għas-salvazzjoni. Il-ħtieġa tal-fidi biex aħna insalvaw. U se naraw ftit testi bibliċi, ftit testi mill-Iskrittura mill-kelma tagħna li jagħtuna dawl fuq din ir-realtà. Qabel ma nibda nikkummentom eżisti jekk naqsam ftit ħsibijiet dwarhom magħkom, nixtieq niġbed l-attenzjoni li xi drabi diskors forsi radikali bħal mill-kelma tagħna, il-bżonn tal-fidi għas-salvazzjoni, fil-mentalità tal-lum illi saret ħafna mhijiex mibnija fuq il-kelma tagħna, anka xi drabi mill-istess nies li jmorru l-Knisja, nerġa' nirrepeti, xi drabi l-istess nies li jmorru l-Knisja, il-relazzjoni tagħna mal-Alla mhijiex dejjem mibnija fuq il-kelma tagħna imma fuq Alla kif nimmaġinawh aħna, kif nixtiequh aħna, kif noħolquh aħna. B'tal mod li dan is-suġġett, il-bżonn tal-fidi għas-salvazzjoni, jixukjana xi drabi. Meta ħan nitkellmu li hemm bżonn il-fidi u nifhmu x'jiġifieri biex issalva u nifhmu x'jiġifieri. Meta xi drabi hekk il-mentalità u hija mhux laqwa li tgħix ħajja tajba, mhux laqwa li tgħix ma tagħmel ħsara l ħadd. Ħa naraw li l-kelma tagħna ma tirraġunax b'dan il-mod. Eżisti ma hemm xi ħaġa wisq iktar profonda illi aħna hekk irid noqogħdu attenti li nifhmuha sewwa xi drabi l-attitudni tagħna kulħadd se jisalva kważi Ġesu Kristu ma nibżonnu, il-Knisja ma nibżonna, salvazzjoni Ġesu ġie għamel, Ġesu ġast hekk ġie isu xi mudell, isu xi lider tajjeb, xi mudell ta' ħajja morali. Eżisti dan mhux il-Kristjaneżmu. Il-Kristjaneżmu realtà aktar profonda. Ħa neħlu daqsxejn f'din il-profondità. Minkom li għandkom il-Bibja ħdejkom u jekk għandkom iċ-ċans li jkollkom il-Bibja ħdejkom, ġibuha ħdejkom issa. Issa iftħuha, segbu miegħi dawn is-siltiet. Għandna bżonn eżistijaj inkunu mitħla tal-kelma tal-Alla. Kristjaneżmu, ħajja nisranija, nisrani, bniedem li jmur il-Knisja, li mhux mitħla tal-Vanġelu, li mhux mibni fuq il-kelma tal-Alla eżistijaj, għandna xi ħaġa nieqsa ħafna. Sfortunatament, nerġa' ngħid, sfortunatament, tant minna nsara kattoliċi imdorrijin imorru Knisja, nisimgħu l-kelma tagħna fil-quddiesa biex nitqarbnu, forsi iktar importanti li nitqarbnu milli nisimgħu l-kelma tagħna, u qatt ma niġu ntaċċ, qatt ma naqbdu l-kelma tagħna f'idejna. Eżisti, dan huwa nuqqas kbir, gravi illi aħna għandna anke fir-realtà tal-Knisja f'Malta. Meta l-maġġoranza tal-insara prattikanti ġifieri nies li jmorru l-quddies imma mhumiex mitħla tal-kelma. Eżisti, din hija xi ħaġa li rridu nikkonvertu fuqha, xi ħaġa li mhijiex skont il-qalb tal-Knisja. Anke aħna fl-issues pastorali tagħna, fid-deċiżjonijiet tagħna, irnieħdu fil-parroċċi, eċetera, fl-qalijiet, il-movimenti, komunitajiet reliġjużi, il-kelma tagħna rridu nagħtuha top priority. Priorità il-fuq minn kull ħaġa oħra. Eżisti. Għaliex kollox irid jibda mill-kelma tagħna, kollox jitlaq mill-kelma tagħna. ċertawment wassalna fil-quċċata ta' kollox fl-Ewkaristija. Ma ħanieħdlu din is-silta. San Ġwan, kapitlu 3, vers 16 sa vers 18. L-Evanġelu skont San Ġwan, kapitlu 3, vers 16 għal vers 18. Jgħidilna hekk. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għaliex Alla ma baċċ l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja salva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat. Iżda min ma jemminx u ġa kundannat għax m'emminx fl-isem tal-iben il-waħdini ta' Alla. Ħanerġu naqraw il-kelma. San Ġwan kapitlu 3 vers 16 sa vers 18. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja
li tal l-ibnu l-wahdini biex kull min jemmen fih ma jintelifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċċ l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa kundannat, għax m'emminx fl-isem tal-iben il-waħdini ta' Alla. Hawnhekk eżisti Ġesu qed jidan il-kliem lil Nikodemu. Nikodemu li kien wieħed mill-Fariżej tal-Lut li però bil-lejl kif jgħidilna ir-Raba Evanġelista San Ġwan imur għand Ġesu u jidħol fid-dialogu ma' Ġesu. Dialogu li jibda fejn Nikodemu jistqar hekk li Ġesu ma kienx bidem kwalsiasi, ma jarfux bħala l-iben ta' Alla, imma bħala xi ħadd li hu mibgħut minn Alla. U f'dan id-dialogu Ġesu jgħid lil Nikodemu, persuna li qed ifittex il-Ġesu fid-dlam bil-lejl fil-biża', mhux fil-moħbi. Jgħidlu waħda mill-ikbar frażijiet, sentenzi, stqarrijiet, affermazzjoni jidhirha li trid sabiħa tal-Vanġelu. U allura din il-kelma rridu anke noħduha f'dan iċ-ċirkostanza, aħna lkoll Nikodemu. Aħna lkoll qegħdin infittxu lil Ġesu, anke jekk diġà sibnieh aħna l-mulej nibqgħu nfittxuh. Għax f'Ġesu hemm dejjem aktar x'tiskopri, f'Ġesu hemm dejjem żbuħija ġdida ma xiex inti tista' tiltaqa' magħha. Il-mulej tafu kemm tafu qatt ma tafu biżżejjed. Bħal Nikodemu aħna l-Ġesu qegħdin infittxuh bil-lejl eżistijej. Il-lejl jista' jissimbolizza diversi lieli fil-ħajja tagħna. Il-lejl tal-momenti ta' dibatija, il-lejl tal-persekuzzjoni, il-lejl tad-dubji tal-fidi tagħna. Aħna fil-lejl ukoll irridu nfittxu l-mulej. Eżisti jekk għaddej minn żmien jiebes, jekk għaddej minn żmien ta' dubju, jekk għaddej minn persekuzzjoni, l-mulej tibqa' tfittxu. Jekk għaddej mill-biżgħat, il-lejl tal-biżgħat inti tibqa' tfittex il-Ġesu u Ġesu xorta se jibqa' jitkellem miegħek. Ġesu ma jibżax, ma jiddejjaqx jiltaqa' ma' Nikodemu bil-lejl. Anka fil-lejl tiegħek Alla għandu kelma x'jagħtik. Fil-lejl tiegħek il-mulej mhuwiex se jċaħdek mill-kelma tiegħu. Għażiż ħija, għażiż uħti, isma' din il-kelma li qed ngħidlek issa. Anka fil-lejl li inti nsab fih issa Ġesu għandu kelma x'jagħtik. U x'inhi l-kelma li Ġesu jagħti lil Nikodemu? Għax Alla hekk ħabb id-dinja li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintelifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Ġesu jitkellem fuq Alla l-missier ma' Nikodemu u jitkellem ma' Nikodemu fuq kemm dan Alla jħobb id-dinja. Ġifieri id-dinja mhux qed nirreferu biha l-ambjent il-ħolqien, ċertament Alla jħobb il-ħolqien ukoll għax huwa protajdeh. Imma hawnhekk ġifieri Alla hekk iħobb il-bniedem. Dak huwa s-sens li Ġesu qed jitkellem minnu. Alla l-missier hekk iħobb lid-dinja lill-bniedem. Il-kelma hekk ħabb id-dinja nistgħu nifhmuha f'żewġ sensi. Jew fis-sens hekk tal-Malti meta jgħid hekk ħabb id-dinja, ġifieri hekk l-ogħla livell li biha Alla ħabb id-dinja. Jew nkella hekk, ġifieri ħabb id-dinja b'dan il-mod. Fil-fatt waħda mhijiex kontra l-oħra. Alla jħobb id-dinja b'dan il-mod li ħanaraw u fl-istess ħin hija l-ogħla espressjoni tal-imħabba li Alla għandu lejn l-umanità. Jekk inti tistaqsi lili Alla l-missier kif iħobbni, hawnhekk ġejjed tweġiba. Iħobbok hekk li ta' l-ibnu l-waħdini. Li ta' lil Ġesu lilek. Biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda kull ħajja dejjem. Mela ħaġa tawunna fejn tawunna? Tawunna fuq is-salib. Tawunna fl-inkarnazzjoni, tawunna f'Ġesu glorifikat. Tawunna l-iben jagħtina lilu nnifsu għaliex il-missier jitolbu biex isir rigal qotja tiegħu nnifsu għalina. Jibqa' jingħata għalina kuljum fl-Ewkaristija mqazz istijaj. L-imħabba tagħti u tagħti l-iktar dak li hu prezzjuż għaliha. U l-missier jagħtina l-iktar
persuna aziza li huwa ibnu Ġesu. Taqulna kompletament fuq is-salib, il-mowt il-qawmin tiegħu, fejurina l-krua tad-dnub tagħna, imma li l-imħabba tiegħu tirbaħ kull dbatija, u l-ikbar dbatija hija d-dnub. L-ikbar dbatija hija d-dnub, huwa d-dnub li kkawża l-ikbar dbatija fil-ħajja tal-bniedem. Konxi jew maħniex konxi, notaw anke l-weġġat li nikkawżaw il-xulxin tan drabi ħerġin mid-dnub ta' xulxin. Id-dnub iġib sofferenzi kbar. X'inhija tweġiba li titkun tal-bniedem eżistijaj? Quddiem dan ir-rigal kbir tal-imħabba tal-Alla f'Ġesu Kristu. Hawnhekk titkompla s-sentenza li Ġesu biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Hawnhekk għandna diversi affarijiet. L-ewwel ħaġa it-twemmin f'Ġesu. Qed jitkellem dwar kull min jemmen fih. X'jiġifieri li aħna nemmnu f'Ġesu? Li aħna nemmnu f'Ġesu eżistijaj. Mhux sempliċiment li nagħmlu stqarrija mentali tal-fidi tagħna. Jiena nemmen intellettwalment, jiena nemmen b'moħħi illi Ġesu huwa l-ben Alla li sar bniedem. Hekk jiena nemmen f'dil verità. Ċertament dik hija aspett tal-fidi tagħna importanti ngħidulu l-kontenut tal-fidi tagħna. Imma li temmen f'Ġesu li temmen fil-persuna tiegħu li tafdaħ li inti tintelaq f'idejh u fil-kuntest li qed tkellem minnu hawnhekk Ġesu, jekk Ġesu huwa is-sinjal, il-mod kif Alla l-Missier ħobbni li jien nemmen f'Ġesu ġifirina nemmen fil-imħabba tal-Alla lija. Li jiena nemmen fil-imħabba ta' Ġesu Kristu għalija. Minkejja d-dnub tiegħi, minkejja l-ħażen tiegħi, anzi nemmen fil-imħabba tal-Alla lija fid-dnub, fil-ħażen, fid-diffikultajiet tiegħi. Hemmhekk jien irrid nemmen. Eżistijaj. U x'inhi l-konsegwenza li jiena nemmen? Li ma nintelefx. Mhux biss xi ħaġa iktar. Ikolli l-ħajja ta' dejjem. X'jiġifieri tintelef? X'jiġifieri jkollok il-ħajja ta' dejjem? Mela l-fidi tagħna f'Ġesu ħanejdu hekk għandha teħlisna minn xi ħaġa, teħlisna milli nintilfu. Imma mhux biss teħlisna mill-minus, tatina l-plus. Il-plussu il-ħajja ta' dejjem. X'jiġifieri tintilef? U x'jiġifieri l-ħajja ta' dejjem. Li inti tintilef eżistijaj huwa li titlef ruħek għal dejjem fl-infern. Eżistijaj. L-infern x'inhuwa? L-infern huwa l-ikbar dbatija li l-bniedem jista' jgħaddi f'ħajtu. Li tibda f'dell-art u titkompla wara l-mewt. U x'inhija l-ikbar dbatija li l-bniedem jista' jgħaddi fil-ħajja tiegħu? Hija li jitlef l-iskop għaliex jeżisti. L-ikbar dbatija tal-bniedem hija li jitlef ir-raġuni għaliex ġie maħluq. U x'in ir-raġuni li l-bniedem ġie maħluq? Ġie maħluq għal Alla. Il-bniedem ġie maħluq għal Alla. Il-bniedem ġie maħluq biex Alla jistrieħ fih. Biex Alla jitaxxaq bih. Biex Alla jammar fih. Biex Alla ikun ħaġa waħda mal-bniedem. Dan hu l-iskop tal-ħajja tal-bniedem. L-iskop ta' ħajtek mhux li jkollok familja. L-iskop ta' ħajtek mhux li trabbi l-uliedek. L-iskop ta' ħajtek mhux li tgħix ħajja tajba. L-iskop ta' ħajtek mhuwiex illi tagħmel il-karità. L-iskop ta' ħajtek mhux li taħdem għall-familja. Tgħidlem dawk l-affarijiet tajbin f'ħidin li qed tgħid u ngħidlek iva affarijiet tajbin. Imma daw l-affarijiet tajbin huma l-mezz biex aħna nilħqu l-iskop ta' ħajjitna. Mhuwiex l-iskop tal-ħajja tagħna. Li inti trabbi familja u tkun fidil lejn martek u żewġek, li taħdem għall-familja, li tagħmel il-karità li tgħix ħajja tajba huwa l-mezz biex inti tilħaq l-iskop tal-ħajja tiegħek li hija l-għaqda sħiħa tiegħek ma' Ġesu u ta' Ġesu miegħek. Għalhekk il-bniedem ġie maħluq. Tan drabi jeżisti qed tal-insara l-murru l-qudies. Tan drabi aħna għamilniha bil-maqlub. Mhux Alla l-iskop ta' ħajjitna u żwieġ il-familja etc. anke l-Knisja huma l-mezzi
biex naslu għand Alla. Xi drabi bil-maqlub, l-iskop ta' ħajti hija l-familja, iż-żwieġ, il-Knisja. U Alla huwa triq għall-familja, żwieġ u għall-Knisja. Flok il-familja, żwieġ, il-Knisja, eċetera, li nagħmel ħajja tajba l-karità huma l-mezzi li wasluni għand Alla. Għam xi drabi bil-maqlub jiena l-importanti f'ħajti għall-familja. U Alla huwa l-mezz biex jiena nżomm il-familja magħquda. Ma ndunawx li qlibna l-affarijiet nar ma nindunaw fil-mixja tagħna. L-iskop tal-ħajja tiegħek hija l-għaqda tiegħek mal-Alla. U meta dan mhux ċar, allura aħna eżistijej meta ngħaddu minn momenti ta' dbatija ma nifmux, l-affarijiet ma narawhomx ċari, noħduha kontra Alla u ma nifmux x'inhu verament il-qalba tal-ħajja tiegħi. Jekk inti tkissirlek iż-żwieġ, altru kelli dbati u għandek raġun li dbati, però ftakar, iż-żwieġ mhux l-iskop tal-ħajja tiegħek. L-iskop tal-ħajja tiegħek kun mulej. Iż-żwieġ huwa l-mezz kif inti tgħix il-ħajja tiegħek biex tilħaq l-iskop għaliex int maħluq. Bħal mhux saċerdozju mhux l-iskop ta' ħajti. L-iskop ta' ħajti huwa Ġesu. Is-saċerdozju fil-kastij huwa l-mod kif jiena qed nasal għand Ġesu, Ġesu qed jasal għandi. Imma mhux l-iskop tal-ħajja tiegħi. Aħna żistija għandna bżonn nagħmlu din il-qabża li tkun ċara l-iskop li huwa Alla. Sal-infern, għax konna qegħdin ngħidu ġifieri titlef ruħek, jiġifieri inti titlef l-iskop ta' ħajtek li inti nqtajt minn Alla. U ninnotaw is-istijek kif illum ħafna nies jgħixu fl-infern. Diġà minn issa. Min hu maqtuħ minn Alla kiet eżistijek. Minn Alla mhux l-iskop tal-ħajja tiegħu hekk hu. Ejjew dan id-diskors ma nagħmluhx light. Don't water it down, jgħidu l-Ingliżi. Ejjew ma nġibuhx fix-xejn biex nakkomodaw il-kuxjenza f'ira ta' diversi, sfortunatament eżistijek. U qed nitkellem għalina n-nies tal-Knisja eżistijek. Ġesu ridna nemmnu fih biex aħna ma nitolfux l-iskop ta' ħajtna għaliex għax meta aħna nemmnu f'Alla li jħobbna, allura kienna nemmen f'Ġesu ħina nsib l-iskop tal-ħajja tiegħi. Ġesu li hu għalinna li hu triq u l-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħu. Min-naħa l-oħra ikollu l-ħajja ta' dejjem mela Ġesu mhux biss jgħinna bil-qawwa tiegħu isalvana biex aħna is-salvazzjoni ġifieri ma nintilfux, ma nitilfux l-iskop tal-ħajja tagħna, ma mmurrux l-infern. Imma Ġesu jrid jagħtina il-ħajja ta' dejjem. Issa il-ħajja ta' dejjem x'inhija? Il-ħajja ta' dejjem mhux li inti wara li tmut tibqa' tgħix. Dik kulħadd anke ma jemminx Ġesu, ir-ruħ tagħna hija immortali, ma tmut qatt. Alla ħalaqa fi xbieħ tiegħu. Li jagħtina l-ħajja ta' dejjem, il-ħajja ta' dejjem hija il-ħajja ta' Trinità. Il-ħajja li meta ma' qudiem ma' Ġesu, aħna nieħdlu f'relazzjoni mal-Missier u mal-Ispirtu Santu, din hija l-ħajja ta' dejjem. Il-ħajja tal-imħabba li hemm fit-Trinità li jista' tfur ġewwa fina permezz ta' Ġesu Kristu. U din tista' tiġri daqskemm aħna nemmenu f'Ġesu, daqskemm aħna nilqgħu il-Ġesu bħala sit u salvatur tal-ħajja tagħna. Mela li nemmnu f'Ġesu huwa li naċċettaw l-imħabba tal-Alla lina, li mhux biss bil-qawwa ta' din l-imħabba Ġesu jaqlana mill-infern, jaqlana mill-nuqqas ta' direzzjoni, jaqlana milli niżvijaw fil-ħajja tagħna, jaqlana milli ngħixu fid-dnub, jiġifieri mhux fl-iskop ta' ħajjitna, imma mhux biss jaqlana, imma jimlina bil-ħajja tiegħu. Ġesu jagħtina mod sempliċi nistgħu ngħidu jagħtina qalbu. Jaqlanna qalbna mill-ħażen u jagħtina l-qalb tiegħu mimlija bil-maħabba tal-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Dik il-ħajja ta' dejjem li tibda minn issa, li bdiet fil-mamudija. Din il-grazzja eżistijek. Għax Alla jkompli jidilna Ġesu. Ma baċ li bnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja salva permezz tiegħu. X'jiġifieri dak kliem? Jiġifieri Ġesu ma ġiex biex jikkundanna d-dinja. X'jiġifieri jikkundanna d-dinja? Jiġifieri jiġi jgħidilna li d-dinja hija ħażina, li d-dinja hija żbaljata, li d-dinja qiegħda fid-dnub, li d-dinja kontra Alla. Ġesu ma ġiex jiġġudika d-dinja, ġifieri Ġesu ma ġiex jgħidilna hekk u jħalli s-sitwazzjoni hekk. Ċertament illi Ġesu jurina l-verità u hemm ġudizzju fuq id-dinja, imma Ġesu ma ġiex biex jiġġudika d-dinja u jaqafhem biex jgħidilna li l-affarijiet huma ħżiena
End of story, araw se tagħmlu. B'semaj, Ġwan il-Battista kien ikun biżejjed. Għax Ġwan il-Battista wera l-lut fiex kienu ħżiena, fiex kienu żbaljati, però ma solvhomx. Ma Ġesu leja. Ġesu jiġi jurina fejn aħna ħżina u żbaljati fil-ħajja tagħna, fis-soċjetà tagħna, fil-Knisja. Imma jrid isalvana, dak li skop li ġi jurina fejn hu l-ħażen, mhux biex isawwatna bih, imma biex jurina jiftħilna jnejna, jurina fejn għandna bżonnu, ħalli joffrilna jdejh biex nitkellem mod sempliċi nifhmu l-xulxin, ħalli jaqlana mill-ħama li nsabu fih. Dak kif isser ġi d-dinja salva permezz tiegħu. Mela Ġesu ġi fid-dinja bħala l-iben Alla li hu l-Messija, l-Midluk, il-Mibgħut, is-Salvatur. Eżistijaj. Hawnhekk il-mulej eżistijaj jurina verament il-qalba tal-imħabba. Il-missier x'għandu f'qalbu għalik. Meta jara lilek, int li jint ibnu, int li jint bintu, meta jara l-uliedek in-neputijiet tiegħek, meta jara s-sitwazzjoni ta' familtek, meta jħares lejn l-umanità. Jurija fi xina ħażina, ma mhux biex Alla jkun kundanna l-umanità, imma biex fl-arfien tal-ħażen u tad-dnub niskopru Salvatur li hu Ġesu li rrid isalvana. Mela min jemmen mela ra Ġesu kif jibda. L-ewwel għandna l-affermazzjoni li Alla jħobb id-dinja, li d-dinja iħobba permezz ta' Ġesu Kristu. Imbagħad għandna żewġ għażliet. Jew nemmnu f'Ġesu jew ma nemmnux. Min jemmen jinqala mill-infern u jakkwista l-ġenna. Jinqala mid-dnub u jakkwista l-grazzja. Jeħles mid-dinja u mix-xitan u jirċievi l-ħajja ta' Trinità. Min ma jemmenx issa Ġesu ħajkompli qed jgħidilna mela San Ġwan 13 vers 16 l-affermazzjoni tal-imħabba ta' Alla. 17 min jemmen f'Ġesu, vers 18 issa min ma jemmenx f'Ġesu. Min ma jemmenx jkun kundannat. Iżda min ma jemmenx huwa ġa kundannat. Għax m'hemmx fl-isem il-ben il-waħdini ta' Alla. Min ma jemminx f'Ġesu? Min huma daw li ma jemmnu f'Ġesu eżisti? Ċertament mhux min qatt ma sema b'Ġesu. Min qatt ma sema b'Ġesu. Aħna ir-responsabilità tagħna fuq nieda. Aħna msejħin biex nevanġelizzaw, biex inxandru mulej. Imma min sema b'Ġesu? Eżisti. Min għaraf minnu Ġesu? Hija gravi, vera gravi. Ma noħduwix lightly. Anka aħna s-saċerdoti. In-nies li x'darba arfu l-mulej u issa tal-qotel kull knisja, issu ma ġara xejn. Issa drajnihom dawn is-sitwazzjonijiet. Issom saru n-norma tad-dinja. Ma jbabqoniex minn ġewwa, ma jnislux fina l-entużjażmu biex naraw x'namlu, biex nitolbu bil-ħerqa, biex insumu, biex il-mur jibgħat l-ispirtu tiegħu ħalli jirreġġa' lura dawn li jarfuh tal-għax hija gravi. Jekk nemmnu dan il-klim ta' Ġesu, minn ma jemminx huwa ġa kundannat. Għax m'hemmx fl-isem il-baħdil Alla li inti kkundannat darb'oħra San Ġwan jgħid il-korla tal-Alla qiegħda fuqu, jiġifieri ikkundannat xi tfisser. Jiġifieri huwa maqtuħ minn Alla. Maqtuħ minn Alla. Maqtuħ minn Alla ġifieri titlef ruħek. Eżisti mhijiex ċajta. Aħna maħna il-Knisja miħad biex tiġġudika l-ħadd jekk hux ħajsalva u mhux ħajsalva. Però l-kelma ta' Alla eżisti kif jiġi Ġesu darb'oħra l-kelma ta' Alla nfissa tiġġudikana hi. Ġesu jgħid mhux jien nagħmel ħaq minnkom imma l-kelma tagħmel ħaq minnkom. San Ġwan jgħidha wkoll Ġesu. Min ara fil-Ġesu ċaħdu qiegħed jipperikola s-salvazzjoni tiegħu din ma ngħidux b'xi biża' jew b'xi teddida. Għaliex inti tipperikola s-salvazzjoni tiegħek fl-eternità? Għax ġifieri inti qed tirrifjuta l-Alla. Jekk araf Ġesu minnu li hu l-imħabba tal-Alla lejk, li ma temminx fih, ġifieri li inti li tiġħdu inti qed tirrifjuta l-imħabba tal-Alla lejk. Qed tgħidlu mulej jien ma rridx ikollix naqsam aktar miegħek, la f'ħajti laqas mewti. U l-ħnina tal-Alla kbira kemm kbira ma nistgħux inġibduha b'tali mod li nġibuha li Alla iġib fix-xejn il-libertà tagħna u jimponi li nnifsu fuqna. Eżisti dik tieqaf tkun imħabba, għax l-imħabba hija proposta qatt mija imposta. Il-ħnina tal-Alla li nġebduha illi nagħmlu x'nagħmlu. Il-mulej iva jibqa' jaħfrinna nagħmlu x'nagħmlu sal-aħħar. Però mulej ma jistax jimponi li nnifsu fuqna l-bniedem li jrid jiftaħ qalbu. U għalhekk jagħtina l-grazzja tal-Ispiritu Santu, l-grazzja tas-sagramenti, l-Knisja li tigwidana, l-kelma li tiftiħilna għajnejna. Eżisti kemm hija sabiħa l-imħabba tal-għalina, kemm hija sabiħa li aħna nemmnu f'Ġesu.
per kemm hija kera u kemm tal-biża illi aħna nirrifjutaw il-persuna ta' Ġesu wara li nkunu għarafnieh. Min qalbi nixtieq li nitolbu eżisti sakemm nintaqgħu l-katekeżi oħra. Għal daw kollha xi darba għarfu l-Ġesu għarbuh, ħalli jiskopruh mill-ġdid. Ew nitolbu għall-Knisja biex timtela bid-żel u bil-ħeġġa u bl-entużjażmu biex tħoss il-bżonn u l-Knisja ġifieri aħna li mamdin li nxandru l-Ġesu mhux nibżaw, mhux noqogħdu lura, int li qed tisma' toqgħodx tippunta subajk lejn l-isqof il-Papa u l-Kappillan. Int li qed tisma' lilek il-mulej ukoll bagħtek biex ixxandar lill-oħrajn il-mħabba infinita Alla l-bniedem. Però fl-istessin niskopru wkoll nitolbu li l-kuxjenza tagħna tniggizna turina l-verità. X'inhi l-konsegwenza li aħna nwarbu lil Ġesu mhijiex ċajta. Mhijiex ċajta eżisti. Ejjew noħorġu minn dil-mentalità u hija nagħmlu x'nagħmlu fl-aħħar kulħadd ħajsalva. Din hija gidba. Kidba. Anke kiedu xi saċerdoti, hija kidba. Eżisti. Aħna għandna nittamaw fis-salvazzjoni ta' kulħadd. Alla jrid il-bnedmin kollha isalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Imma dak xirid Alla, imbagħad hemm xirid il-bniedem. Kull fidja li tmiss mal-bniedem. Li l-bniedem irid jilqa' jaċċetta l-Alla u l-pjan tiegħu. Aħna għandna nifhmu għandna nemnu għandna nittamaw li l-bnedmin iridu, però nkunu saqajna mal-art. Jew nirrealizzaw meta l-bniedem qalbu għal Kristu xi traċedja hi. San Ġwan dak huwa dnub li tirrifjuta il-Ġesu. Ejjew ma naqgħux dan id-dnub. Waqt li nibqgħu nittamaw fil-ħnina tiegħu, din iċ-ċaħda huwa jibdilha fi grazzja u fi ħnina lina u jibqa' jiġri warajna sal-aħħar.